Mill-ewwel ta' Lulju ta' din is-sena n-nollijiet ta' trasport pubbliku se jinħadmu b'mod li jinċentiva lil konsumaturi jiffranka. Dan biex jingħata servizz aktar effiċjenti u puntwali. Dan se jsir b'sistema ta' kard li dwarha se ssir kampanja ta' informazzjoni fil-ġimgħat li ġejjin. Min ikollu l-kard vjaġġ wieħed se jiswih 75 ċenteżmu. Filwaqt li għal tfal u anzjani vjaġġ wieħed se jiswa 25 ċenteżmu. Dan il-biljett jiswa għal satejn u jekk se jsir vjaġġ ieħor aktar minn satejn wara, il-passiġġier jerġa' jħallas 75 ċenteżmu. Biljett ta' 7 ijiem għat-tfal u dawk bil-kart anzjan se jiswa biss €2, jiġifieri 30 ċenteżmu inqas minn dak li huwa llum. Biljett ta' 30 jum għall-adulti se jiswa €26, filwaqt li għall-istudenti €21. Biljett ta' 90 ġurnata l-istudenti se jiswa €55, jiġifieri €5 inqas minn tal-lum. Min-naħa l-oħra l-biljett mixtri fuq tal-linja se jiswa €50 fix-xitwa u €2 fis-sajf. Dan huwa l-uniku biljett li se jogħlax il-kumpanija l-ġdida trid tinċentiva l-użu tal-kard sabiex tiżdied l-effiċjenza. Meta l-Oyster Card tkun imnedija, din se tkun b'xejn fl-ewwel sena. Il-prezzijiet se jkunu l-istess għal kulħadd kemm għall-Maltin u anke l-barranin.